F'dawn iż-żminijiet ta' festi ġie inawgurat restawr estensiv illi sar fil-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat. Restawr li dam għaddej għal sena u nofs u li sewa l fuq minn 190,000 euro. Patri Martin Kolejro, l-gwardjan tal-Komunità Franġiskana tar-Rabat li tieħu ħsieb din il-Knisja, spjega aħjar fiex kien jikkonsisti dan ir-restawr. Restawr ma jfissirx taqbad u tneħħi li kien hemm. L-ewwel ma minna rajna fiex inhu l-kundizzjoni tad-deb, kien hemm partijiet fejn għaddafnieh id-deb, kien hemm partijiet fejn sar sħiħ ġdid kollu kemmu u kien hemm partijiet fejn żewwaqna l-ġdid ma' l-antik. U barra minn hekk barra ż-żeba u barra d-deb iddeċidejna wkoll illi nbidlu il-pitturi li kien hemm ma' ġenb it-twieqi. Il-pittur li kien għamel is-saqaf dem kien jgħidli speċi is-saqaf qisu mhux ħaġa kompleta. Ir-restawr li sar fuq ġewwa tal-Knisja jikkumplimenta dak li sar ftit ta' snin ilu fuq in-naħa ta' barra tal-Knisja. Minn ġewwa din il-Knisja kellha problemi kbar ta' umdità u kif ukoll xi ħsarat strutturali. Dinna il-faċċata kollha tal-Knisja ranġajnija, hemm min jgħid li forsi sar dak il-moviment għax aħna ma qlajniex il-ġebla kollu f'sal, ġebla kienet tinqala jiġifieri, imma tiskanta ċertu konsenturi reġgħu ħarġu. Allura bil-fors ma stajniex inħallu Knisja ċertu twieqi kienu veru miftuħin veru koroħu. Ix-xogħol kollu sar b'mod professjonali u b'imħabba hekk kif diversi ħaddiema kienu mir-Rabat stess, bħal dejjem spikkat il-ġenerożità. Hemm kellna f'moħħna li hawnhekk in-nies iħobbuha l-Knisja. U allura ċertu punt kellna rasna mistrieħa illi jekk aħna ħannilanċaw dar-restawr ħatkun xi ħaġa li nibdew ħankompluha nwasluha sal-aħħar u nħallsuha kif fil-fatt għall-grazzja tal-Alla ġifieri x-xogħol kollu li sar f'sena u nofs bid-donazzjonijiet u bil-ġbir u bl-attivitajiet ix-xogħol kollu tħallas. Ix-xogħol ta' tisbieħ f'din il-Knisja se jkompli. Patri Martin spjega kif Knisja miżmuma tajjeb u boża twassal biex dak li jkun iħossu aktar qrib id-divin. Però aħna rridu li min jiġi hawnhekk iħossu li qed jiltaqa' mad-divin. Allura l-post irid ikun nadif, organizzat u mżejjen sabiħ ħalli dan l-aspett divin dan il-ġmiel ta' Alla jidher permezz dawn is-sinjali.